Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab mid-dimostranti li damu sa 3:30 ta' filgħodu jistennew ħireġ minn Kastilja wara l-laqgħa tal-Kabinett billi ħareġ mill-bib tal-ġenb li jagħti għal triq il-merkanti. Il-ġurnalisti tagħna flimkien ma' dawk internazzjonali kienu lesti biex jaffaċċjaw bid-domandi. Iżda dlong sabu lill-uffiċjal personali tas-sigurtà jimbuttana biex ma neħdux ir-reazzjoni ta' Joseph Muscat. Hija sitwazzjoni serena f'dan il-gvern? Sitwazzjoni serena? Il-Prim Ministru spiċċa ħarab karozza oħra li mhux solitu juża, hekk kif il-karozza tiegħu għal ħabta ta' sieta filgħodu telqet minn biswit il-Berġ ta' Kastilja lejn triq in-nofsinhar. Minn dawn il-filmati, wieħed malajr jintebaħ is-saħħa kbira ta' psewdo uffiċjali tas-sigurtà li ġew msejħa mill-Partit Laburista sabiex jintimidaw u jwaqfu lill-ġurnalisti milli jaqdu dmirhom. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn ħareġ b'sigurtà kbira u ħarab milli jwieġeb jekk iċ-ċaħda tal-maħfra presidenzjali lil Jurgen Fenek tfissirx protezzjoni lil Keith Kembri. Billi ċaħħadtu l-maħfra lil Jurgen Fenek qed tipproteġġu l-Keith Kembri, Ministru. Din hija s-serenità tal-Gvern Laburista li titkellem fuqha. Il-Ministru tal-Inter Michael Farrugia wkoll għażel li jkollu protezzjoni massima mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Billi ċaħħadtu l-maħfra lil Jurgen Fenek qed tipproteġġu l-Keith Kembri. M'għandex kummenti, Ministru. Din hija s-serenità tal-Gvern. Jaħrab ukoll il-Ministru tat Trasporti Ian Borg. Billi ċaħħadtu il-maħfra qed tipproteġġu l-Keith Kembri, Ministru. L-istess il-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi li ħareġ qabel il-Prim Ministru u nħasad ma li sab il-ġurnalisti ma' wiċċu. Hija sitwazzjoni serena f'dan il-Gvern? Justin Caruana u Giulia Farrugia Portelli wkoll kienu mdawra minn folla enormi sabiex iżommuna mill-istaqsu. Billi ċaħħadtu l-maħfra l-Keith il-Jurgen Fenek qed tipproteġġu lil. Fuq barra kien evidenti il n-nies li jappoġġjaw il-Gvern ta' Muscat ma tollerawx li d-dimostranti jipprotestaw għall-ġustizzja u l-verità.